Mela, dejjem iżommu f'rasna l-ġens fil-grammatika, is-sess xi ħaġa li m'għandix taqsam mal-grammatika, xi ħaġa bioloġika. X'inhi r-relazzjoni jew nuqqas ta' relazzjoni bejniethom. Mela, l-ewwel referenzi għal-ġens grammatikali, insibuhom sa mis-seklu 5 qabel Kristu fejn għandna l-filosofu Grieg Protagoras li qassam in-nomi fil-Grieg fi tliet kategoriji: maskili, femminili u inanimati. Protagoras kien diġà qed juri tħassib tiegħu dan għal xi nomi li kienu jingħataw fil-grammatika Griega, kienu jingħataw il-ġens femminili, imma dan kien jemmen fosthom anke m'hemmhekk Medis, Rabja u Pelex, dan kien jassoċjhom aktar mal-irġiel, ir-rabja u l-ilmu. Dawa speċi li ma jistax jifhem għaliex il-grammatika qed ittihom il-ġens femminili. Għaliex ta' suppost jingħataw il-ġens maskili. Mela diġà qed naraw relazzjoni kif is-sess qed jinfluwenza grammatika. Ir-Rumani mxew fuq il-passi tal-grammatiki Griegi, aċċettaw li hemm rabta bejn il-ġens u s-sess u użaw it-termini Latini li jfissru raġel u mara, maskulinum, femininum, termini li għadna użawhom sal-lum f'dawk il-lingwi li użaw is-sistema tal-ġens grammatikali. Fiż-żminijiet medjevali hawnhekk kien hemm saħansitra assoċja l-kategoriji tal-maskilu tal-femminil mas-sem attiv jew passiv tal-irġiel u n-nisa fis-soċjetà. Sew saħansi tranka fil-proċess tar-riproduzzjoni sesswali. Allura kienu waslu għall-konklużjoni li l-maskil huwa l-aġent attiv, huwa ġens ewlieni, il-ġens nobli superjuri fil-waqt li l-femminil huwa il-pazjent passiv. Ba' miex iżmien u kien hemm dawn l-opinjoni diversi li dibtu dwar iż-żewġ sessi dejjem influwenzaw ideat lingwistiċi. Jiġifieri min kien jitter xogħol lingwistiku kien qed ikun influwenzat minn dawn l-ideat. U saħansitra kien hemm studjużi li ħaltu anke l-parabola tal-ħolqien ta' Adam u Eva, il-fatt li l-mulejħa l-kustilja minn Adam biex ħoloq il-Eva, jew din l-idea daħluha wkoll fi studji grammatikali lingwistiċi. Jiġifieri mela il-femminil għandu joħroġ minn maskil. Il-maskil l-ewwel imbagħad nimmarka l-femminil biex nuri li ħareġ mill-maskil. Tantu hekk li Dale Spender, femminista, qed qis din in-norma u tirreferi għaliha dak il-mod. Tal din hija regola aktar regola influwenti u inġurjuża li qatt saret. U nikkwota it-traduzzjoni tiegħi, in-nisa jridu jużaw lingwa li huma jikkunsidrawha bħala maħluqa u kkontrollata mill-irġiel is-sess li jinforza l-istereotipi fit-taħdit tan-nisa. Mela, l-oriġini tal-ġens. L-oriġini hemm ħafna teoriji dwar kif oriġina l-ġens. Għandna teoriji biex ngħidu hekk reċenti u teoriji l-qodma. Teoriji l-qodma dwar l-oriġini tal-ġens kienu jattribwixxu l-ħolqien ta' din il-kategorija fil-grammatika lill-immaġinazzjoni kreattiva tal-bnedem primittiv. Pereżempju, saħansitra Herder fl-esej tiegħu dwar l-oriġini tal-lingwa, kif il-ħolqu tal-lingwa dana, jassoċċja l-oriġini tal-ġens ma' viżjoni ta' dinja primittiva animistika. Fejn kienu jimmaġinaw dawn il-ħolqu bnedmin, ishom joqogħdu hekk iċ-ċassati, jaraw iħarslejn id-dinja ta' madwarhom u l-affarijiet inanimati, is-siġar, ix-xemx u l-qamar, jassoċċjawhom ma' xi sess jew ieħor, ma' raġel jew mara. Dik kienet l-idea anke f'dawn ix-xogħlijiet lingwistiċi. Fil-fatt konkret anke Adelung kien tal-istess fehma u fix-xogħlijiet tiegħu jgħak il-bnedem primittiv kollu kategorija lingwistika biex jfisser u jirrappreżenta speċifikament din id-differenza li teżisti bejn iż-żewġ stessi. Madankollu din teorija ma' żmien bdiet tixxaqqa għaliex. Meta l-lingwisti bdew japplikaw din it-teorija ta' rifless ngħidu l-rifless tas-sess fil-ġens, bdew japplikawha dawk il-lingwi fejn għandhom aktar minn żewġ diviżjonijiet kif jikklassifikaw in-nomi. Pereżempju, fil-Malta għandna żewġ diviżjonijiet il-maskin u l-femminin. Però jeżistu lingwi li għandhom sistemi kompletament differenti minn tagħna. U meta ġew biex japplikaw din it-teorija tar-rifless, allura wara kol m'hemmx ir-relazzjoni li qegħdin ngħidu bejn is-sess u l-ġens minħabba fil-fatt dawn iż-żewġ raġunijiet ewlenin. L-ewwel raġuni: hemm ċerti tliem li jirreferi għall-istess oġġett f'lingwi differenti li ma jingħatax l-istess ġens. Hemmhekk għandna eżempju: sikkina fil-Malti hija femminil, fit-Taljan hija maskil, fil-Ġermaniż hija newtru. Da qed jirreferi l-istess oġġett. Mela l-argument huwa dan: kieku kien hemm din ir-relazzjoni diretta bejn l-istess u ġens,
Dan li kli mi referi għall-istess oġġett, kiko, għandu jina talu l-istess ġens. Raġuni oħra. F'dawk il-lingwi fejn kif għedna għandhom aktar minn 20 kategorija kif jikklassifikaw in-nomi, f'darba se jseħu klassijiet nominali, u f'dawn il-lingwi ssib 15 u 20 klassi nominali, mhux bħatnelli għandna fil-Malti, kif tista' tgħid mela kif funna għandek żewġ tipi ta' sessil maskul u femmini u naħa l-oħra fil-grammatika għandek 20 klassi. Mela m'hemmx dik ir-relazzjoni diretta. Minkejja dan però teżisti issa bħal tendenza naturali fina li irridu nassoċjaw dan is-sess u il-ġens il-grammatika. Edha fina di. U ta' spess nħaltuhom flimkien, nħawdu terminoloġija u nużaw terminoloġija anke b'mod laxt. Per eżempju, jekk spess jikkwota aneddotu sempliċi imma biex juri l-punti għaw ta' tfajl Taljan fejn qed jitkellem ma' missieru u qed jgħidlu papa, għaliex fit-Taljan aħna ngħidu barba u mhux barbu. Għaliex għax moħħ dan it-tifel. Fil-grammatika tiegħu għandu tarfu tal-ġens maskil fit-Taljan li wieħed jassoċjah ma' l-irġiel. Mela daqna li jassoċjah ta' ma' raġel, ma jistax jiena għaliex it-Taljan jgħidu barba u mhux barbu la darba u qed jassoċjah ma' l-irġiel. Aktar eżempju ta' kien ħaltuhom flimkien, ta' spiss naqdu ruħna l-inna nifisna nispiegaw, meta kwa nispiegaw il-grammatika u forsi għanka l-lima fil-klassijiet isla, nagħdu xi ħaġa hekk. La din tapplika l-aktar għan-nomi inanimati li nisserfu mill-Ingliż. Ta' spiss ngħidu aħna fridge x'inhi raġel jew ma raġel li smajt anke fil-klassijiet isla. Fridge la raġel. U lanqas mara, qed nħallu terminoloġija. Anka f'xogħlijiet seri relativament reċenti, jekk infittxu fil-mitlem ta' Rinsraċi Noglot, meta jiġi biex jispjega l-kelma ġens fil-mitlem tiegħu, dik tifsira speċifikament grammatikali għajtek. Għażla ta' sess fost nomi. Fost xi nomi iva, imma mhux fost. Il-maġġoranza ta' nomi m'hemmx għażla ta' sess bejn ieħor. Anke kif kompli se jerba' il-ġens mara u l-ġens raġel, dik terminoloġija jużaw kollha kull jien anke fid-dizzjonarju tiegħu. Anka ġisimin ilu, meta kont taħdita dwar dan is-suġġett fuq il-ġurnali għamel rapport u r-ras tar-rapport kienet taħdita dwar is-sess ta' kliem Malti, mhux ta' b'xejn kien hemm erba' min nies dakinhar għax min jafx ħasbu li ħanajt dwar is-sess. Dwar is-sess. Mela, hemm rabta bejniethom bejn sess u l-ġens, però mhijiex aċċidentali veru imma mhijiex diretta, żgur li mhijiex diretta. Okej? X'inhi l-karatteristika tal-ġens grammatikali? Il-karatteristika hija l-bidla. Hawnhekk għandna żewġ fażijiet. In-nom fejn hemm din is-sistema qed ngħid, in-nom l-ewwel qed jintefa' f'kategorija il-maskil jew il-femminil fil-każ tal-Malti u hemm kriterji issa naraw għaliex għaliex jintefa' f'kategorija u mhux oħra. Però l-istorja ma tiqafx hemm. Imbagħad għax aħna ma nitkellmux fil-bikliem iżolat, il-kliem jidħol f'kuntest. Kif jidħol f'kuntest hemmhekk irid ikollok il-proċess ta' qbil bejn dak in-nom li u għandu ġens partikolari u l-elementi l-oħra marbutin miegħu. Rajt mela allura llum ħarsu lejn il-ġens bħala ngħidu lu fenomenu morfo sintattiku. Għandek relazzjoni bejn il-forma u l-grammatika u s-sintassi. Tajjeb, eżempju, dik is-sentenza innom miss fil-Malti għal xi raġuni nikklassifikawha bħala nom ta' ġens femminili. Hija eċċezzjoni, ma hija nom ta' ġens femminili. Xi forma tagħha mhijiex fil-fatt femminili, imma kif dak tidħol fil-kuntest dik is-sentenza, per eżempju, dak ngħidu l-nom kontrollatur mela, għax qed jingħata ġens partikolari u qed jikkontrolla li elementi oħra dik is-sentenza. Nafu li hemm elementi oħra li qed ikkontrollhom in-nom miss għandek il-pronom memu sakka fil-femminil u l-forma tal-aġġettiv fil-femminili. Jiġifieri mela miss hija femminil u qed tikkontrolla li elementi oħra fis-sentenza. Insibu sistemi differenti tal-ġens grammatikali. Right? L-aktar komuni huma dawn. Għandek sistema bi tliet kategoriji, fost oħra għandek il-Ġermaniż, l-Iżlandiż, għandek isna Indo-Ewropew. Kellek isna li kellhom din is-sistema bi tliet kategoriji li ma żmien tilfu waħda minnhom, bħall-Franċiż u bħat-Taljan. Għandek sistemi b'żewġ diviżjonijiet, żewġ kategoriji bħal tagħna u isna semitiċi oħrajn. U għandek lingwi, familji ta' l-isla oħra, fejn din is-sistema hija aliena ma teżistix, għal ngħidu aħna il-Finlandiż u l-Ungeriż. Issa, fuq li ma kriterji nagħtu il-ġens lin-nom, jeżistu ħafna kriterji, imma b'mod ġenerali nistgħu naqsuhom fuq dawk. Għandek l-aspett semantiku.
التفسيرة تاع النوم الاسبيكت فورمالي الفورما تاع النوم تاعت الفورما جيفيريا كي سبيتشاش بشي فوكالي بكونسونانتي اتشيت اتشيت والاسبيكت فورمالي اجي اصلا في اثنين الاسبيكت مورفولوجيكو كي بيت نعدو التارت نورمالمنت يقول التارت تاع النوم والاسبيكت فونولوجيكو الهوس نورمالمنت يكون الهوس تاع التارت في بريزامبيو سيستيما اللي يوزا حفنا الفرانشيز Issa, dawn jistgħu jikkombinaw flimkien biex jagħtu ġens partikolari lin-nom. Tarox id-drabi jistgħu jiġu f'konflitt, pereżempju l-forma issa tajlek suppost ittieħ il-maskil, imma t-tifsira ittieħ il-ġens oppost. Meta jiġri hekk x'jiġri? Normalment jirbaħ l-aspett semantiku. Normalment tirbaħ it-tifsira tan-nom. U l-Malti da kollu fiex idħol. L-ewwel distinzjoni ewlenija l-aktar distinzjoni ewlenija li tissir fil-Malti hija din. Li niddistribu nomi animati u nomi inanimati. Aħna hawn nebda nissemera se niffukaw fuq in-nomi animati. Right? U l-grammatika tgħidilna li dawk in-nomi animati li jirreferu għal persuni ta' sess maskil. Right? Intuhom il-ġens maskil. U dawk in-nomi li jirreferu għal persuni ta' sess femminil għandisa intuhom il-ġens femminil. Fil-każ ta' dawn in-nomi il-ġens huwa allura marbut ma' kriterji semantiċi ma' tifsira tan-nom. U meta jiġu f'kunflitt bejn il-forma u t-tifsira kif għandna tirbaħ it-tifsira. Pereżempju hawnhekk il-nom Papa u Patriarka bħala forma hija femminili jispiċċaw bit-tarfa, it-tarfa fil-Malti u t-tarf par excellence femminili. Imma minkejja li Papa u Patriarka u marġiel il-grammatika tajlek dawn huma nomi ta' ġens maskil. Kif issir fil-grammatika distinzjoni bejn il-maskil u l-femminil? Għandna tliet possibilitajiet. Fil-Malti għandna tliet possibilitajiet biex niddistingu bejn nom maskili u femminili. Għandna l-aktar possibilità, l-aktar metodu komuni huwa biżjieda ta' xi tarf, mela għandek il-maskil u miegħu nżidu tarf, innutaw mill-maskil joħroġ il-femminil. In-norma baqgħet għaddejja hekk ma' żmien din. Mela allura il-femminil huwa l-ġens immarkat, dik li tfisser immarkat, meta qed ngħidlek qatt tusa hawnhekk qed nimmarka bil-għan tal-femminil. Metodu ieħor, permess ta' żewġ forom differenti, l-essemi differenti hawnhekk. Għal meta ngħidlek innaf Patri Sor, innaf Botmoza, blew l-essemi differenti. U metodu ieħor huwa bil-uża il-klassifikatur raġel jew mara wara l-mom, il-junfant raġel, il-junfant mara. Għalkemm normalment anke fil-kotba ta' tfal iż-żgħar ma niċċemix għalik darba kien hemm anfudu, anzi naf fajli, kanarin u kanarina, nifrok kanarin raġel, kanarin mara. Qed nitkellmu fuq it-truf, ħa ngħid xi ħaġa fuq it-truf tal-femminil A u triċi. L-aktar dawk in-nomi li ħadna mit-Taljan u mill-Isqar, nomi mir-Rumanz. Xi drabi dawn it-truf jintużaw biex joħolqu żewġ forom femminili għall-istess nom maskili, mela inti għandek il-maskil. Preżentatur u possibbli tak preżentatriċi u preżentatura. U jiena f'esperiment li morta biċi żmien ilu 300 informat, ridt nara żewġ kuntesti differenti. Fl-ewwel kuntest meta l-kellim ikollu għażla, tgħidlu għażel bejn il-forma u l-forma. U fit-tieni kuntest fejn il-kellim m'għandux għażla fejn tħallih liber u tejh il-maskil biex idik il-femminil. Ridt nara li ma tarfu huwa l-aktar qawwi minnhom da. U fil-fatt ir-riżultati kienu li l-informanti fejn hemm il-forma li tispiċċa bit-tarf triċi fejn hija possibbli jaqżlu dak it-tarf triċi. It-tarf triċi huwa aktar qawwi dan il-każ mit-tarf A. Jiġifieri hemm tagħhom xi percentaġġi minkejja li d-dizzjonarju jekk tista' meta qed dizzjonarju qed nirreferi għal taqolina. Jekk fittex f'akkolina kompożitur maskil, jgħidlek femminil kompożitura u jaqaf hemm, però fil-verità inta l-inqas xħareġ minn dan fost 300 informat, kompożitriċi u organizzatriċi kienu aktar qawwi, imma d-dizzjonarju ma jsemmihomx, isemmi biss it-tarfa. Saħan sitra dan it-tarf triċi biex turina l-qawwa tiegħu intuża anke ma' nomi li fl-esperiment intużaw bħala nomi finta biex jitelfu lil dak li jkun jiżvijaw dak li jkun. Pereżempju kien hemm min issuġġerixxa jew għażel dan it-tip ta' nomi aggress riċi u 13% mhumiex qed tista' dan hawn kien li ma jintużax. Imma qed turik li t-tarf triċi huwa b'saħħtu. Meta l-oħra però kien hemm każi fejn id-dizzjonarju jagħti biss forma waħda bit-tarf triċi kien hemm min għażel bit-tarf A.
Per eżempju, fejn id-dizzjonarju tiek osservatriċi, però kellhom xi ħuk li jaqsmu forma bit-tarfa. U bl-istess kriterju, però dawn għandhom jiġu fid-dizzjonarju bħall-oħrajn, l-oħrajn qed jgħidli hemm bil-forma fil-fatt it-triċi aktar komuni. Qabel maqlub, imma l-istess kriterju għandhom jiġu. In-nomi komuni u n-nomi efiċjenti. X'inhi d-differenza bejnietom? Fil-grammatika tagħna normalment ma jissemmewx in-nomi efiċjenti. Nitkellmu biss fuq nomi komuni, bażikament insemmu dejjem in-nomi komuni. Tara hemm differenza bejnietom. U biex tur id-differenza semmi dan l-episodju li kien jiġri ta' kull sena meta żmien twil ilu kont nagħlef fl-iskola sekondarja, fil-fond tu kellhom poeżija jisimha Twelit ta' Cat Cody. U fl-ewwel vers il-poeta jgħidlek: tiġrux għax qajmuha u lili għax bikkuha diċkejtna tarbija. U aktar kart lejla ħar tal-poeżija meta jirreferi għalhom jgħidlek: qed tani lill-bina, lill-bina sabiħ. Kien ikollok dawk l-erba' xahar quddiemi hekk, jgħollu dihom sehem hemm żball. Għaliex? Qegħdu li għax fil-bidu kienet tifla, mbagħad saret tifel. Fil-fatt m'hemmx żball, mhux veru, skont il-grammatika l-ġens ta' tarbija huwa epiċenu. Mela x'inhi d-differenza? In-nomi ġens grammatikali epiċenu, dak jieħdu ġens grammatikali fiss, maskil biss jew femminil biss, imma jirreferi għaż-żewġ sessi bħal tarbija. Il-nomi ta' ġens komuni, u għonet titħol il-terminologija, mux kullħat jaqbel ma' kullħat fejn titħol il-terminologija, hemm li sejħlhom nomi ta' ġens komuni, hemm li sejħlhom nomi ta' ġens doppju, hemm li sejħlhom qed nara l-ħabib tiegħi rejha għonet il-professur Fabri under specified veru ri. Ma qed nirreferu l-istess ħaġa. Ok? Dawk il-nomi ta' ġens komuni, qed nuża normal terminologija normal nuża fil-grammatika tradizzjonali, dak il-każ għandek. Jistgħu jieħdu il-maskil jew il-femminil, jieħdu l-maskil meta jirreferu għal-raġel u l-femminil meta jirreferu għal-mara. Mela mhumiex l-istess ħaġa daw. Issa, fil-każ tan-nomi komuni li dejjem li jirreferu għal-persuni qed nitkellem jien. L-aktar kriterju importanti fil-proċess meta niġu biex nagħtuhom il-ġens huwa kemm nassoċjaw, infatti diġà indikalja Mario din, kemm nassoċjaw b'mod stereotipiku sess partikolari ma' membru tipiku ta' dak ix-xogħol jew professjoni. Ġifieri u kelli nagħti jien naf esperiment, u ngħidulkom mingħajr ma toqgħodu taħsbu, ipuri sentenza jew inkellam luli aġġettiv wara non-pulizija, x'aktarx ħagħduli naf kullu ġejja twil qalbin maskil. Għax moħna normalment biex li hemm illum għandna l-pulizija nisa u ġifieri moħna għadna mpiġu l-pulizija bħala raġel. U biex noħolqu l-forma femminili, irridu ngħidu pulizija u nikkwalifika b'mara, issa hawnhekk il-forma pulizija diġà hija femminili fiha nifisha, imma hawnhekk irrid niżidu wkoll kwalifikatur ieħor mara, pulizija mara. Dan japplika wkoll għan-nomi li deħli mill-Ingliż, il-kuntatt mal-Ingliż dejjem qed jiżdied u dinha insibu speċi ta' il-problema. Ara, kif x'ġens ħanatuhom dawk? Jekk tħadd fittex fid-dizzjonarju ħajglek huma nomi ta' ġens komuni, imma fir-realtà meta jeżistu nomi iżolati mingħajr ma jkunux fil-kuntest, normalment nomi bħal player, driver, pilot, dawn jingħataw il-ġens maskili. Għax dik l-idea għandna li dan ix-xogħol jagħmlu raġel. Meta mbagħad ikunna nomi aktar newtrali bħal teacher, jidħollok fattur ieħor. Ħareġ minn dal-istudju, is-sess tal-kellim. Iġifieri u kelli nagħmel dan l-esperiment innaf nuża l-kelma teacher ma' ġuvintur għedhom itun il-ġens tagħha jtuni aġġettiv jiġifieri jew jagħmluha f'sentenza, ħansib normalment li jien naf 85% ħajtu l-ġuvintur maskil. Fil-waqt li tfajliet hemmhekk ma jkunx hemm daqshekk distaq qawwi, l-użu tal-femminil għax tfajliet sa jiżdied u allura jidħol il-kriterju tas-sess tal-kellim. Aktar dwar il-nomi li jirreferu għal persuni li saqlejt minn. Minn dan l-istudju ħarġu dawn il-punti. Li f'dawk il-nomi li d-dizzjonarju jagħtihom bħala nomi ta' ġens komuni, normalment il-kelliema juru tendenza ċara favur xi ġens jew ieħor. Instat ukoll b'mod ġenerali, dawk il-nomi li jispiċċaw ista fil-Malti bit-tarfista huma inqas assoċjati ma' xi ġens jew ieħor. Jiġifieri meta ngħidlek fiżjoterapista, aktar għandek ċansa li fiżjoterapista tajjeb u tajba ma jkunx hemm daqshekk distab bejn il-maskul u l-femminil. Anke f'moħħna qed nagħlek mort għandek fiżjoterapista għandek question mark qisu, ma tafx hekk kienx raġel jew mara. It-tarf ista, iħalli daqsxejn din il-question mark. Jidher ukoll li fil-Malti il-forma maskili tan-nom meta anke meta dan ikollu żewġ forom, il-forma maskili qed tintuża sens ġeneriku. Jiġifieri qed jingħad barra l-avukat Rita Borġ. Is-surġent,
għanna attak. Ma minn dan l-istudju ħareġ li fejn għandek il-forma wkoll femminili possibbli, in-nies b'mod ġenerali jippreferu li jużaw il-forma femminili. Ġifier dan dela mar lassa u kien hemm mara li għamlu rapport, normalment sa jgħidlek esturġenta kien bidlu l-rapport. Il-perita għaltitna biex nagħmlu hekk, jiġifieri ħajkollok sitwazzjonijiet fejn fuq ix-xandir għandek preżentatur fuq ir-radju, jekk magħna għandna llum għandna mistiedna l-avukat Marija Borġ. Titħollu telefonata, hello, nista' nkellem l-avukata jekk joġbok. Jiġifieri teżisti dik is-sitwazzjoni. Xi ħadd oħra fuq in-nomi tal- li referu għall-persuni, kif qiegħdna dawn ma jidħlux f'keffa waħda. Din hija impressjoni xi gravjaturna drammati kull kotba tal-lingwa. Jeżistu tipi differenti bbażati fuq dawn it-tliet kriterji: il-forma tan-nom, il-ġens li tieħi grammatika u is-sess tar-referent għax qed jirreferi hekk mhux raġel jew mara. Fuq dawn il-kriterji joħolqu possibbiltajiet differenti. L-ewwel possibilità jista' jkollok hekk inti, jista' jkollok dak li se jaħniru l-ġens għandek il-forma partikolari li tingħata għall-maskil meta tirreferi għar-raġel. Forma oħra li tingħata għall-femminil meta tirreferi għall-mara. Mela ġuvni tfajla. It-tieni possibilità li simili għall-ewwel waħda però hawnhekk qed naraw dil-vleġġa, jiġifieri forma minnhom qed toħroġ mill-ewwel forma. Mela inti għandek il-forma maskili li minnha qed toħroġ il-femminil, il-forma maskili tirreferi għar-raġel, il-forma femminili tirreferi għall-mara. It-tielet possibilità dawn li se jaħnilhom nomi tradizzjonalment għadna li mhumi speċifikati. Mela inti għandek forma partikolari li tieħu il-maskil u l-femminil. Il-maskil meta tirreferi għar-raġel, il-femminil meta tirreferi għal-mara. Għal-ministru u violinista li hija il-forma femminili. Rajt il-nomi ta' ġens komuni. U r-reba possibilità dak li se jaħnilhom il-nomi epiċeri, u f'dan il-każ għandek forma partikolari, rajt li tieħu ġens partikolari fiss kemm biex tirreferi għar-raġel kif ukoll biex tirreferi għal-mara. L-aħħar żewġ slides minn dawn il-possibilitajiet li rajna jeżistu tipi differenti, dana fil-grammatika ma semmihomx, alright? Però qegħdin hemmhekk. M'għandix ċans biex nitkellem fuq dawn is-sitt tipi differenti, ħadd nieħu l-aktar tnejn minnhom li jintrigawni, li huma interessanti. Li jiena nsejħilhom tip chair, hawnhekk tip chair huwa bbażat fuq żewġ possibilitajiet. Għandek tieni possibilità li semmejna plus 3A jew 3B. Għandna ti eżempju, mela inti għandek in-nom President ġens maskili jirreferi għar-raġel. Li minnu qed noħorġu forma femminili għalhekk ittu dik kienet presidenta jew presidentessa li tieħu ġens femminil u sess femminil. Issa, interessanti għandek presidenta. Presidenta normalment aħna nużaw għall-presidenta pereżempju tal-Legion of Mary. Ma nużawix għall-kap ta' stat għax hemmhekk nibqgħu ngħidu din il-forma president. U għalhekk minn dik l-istess kelma għandek din il-possibilità mbagħad. Li forma, dan il-każ il-forma maskili, għandek il-ġens maskil qed tirreferi għar-raġel, u l-istess kelma tingħata ġens femminil biex tirreferi għall-mara. U l-aħħar slide, possibilità oħra interessanti li tidrigani għal dik. Differenza minn ta' qabilha hija hawnhekk. Hawnhekk qed naraw 2 plus 3 jew 3B, diddarbi għal 2 plus 3A plus 3B. Għandek dawn il-possibilitajiet kollha fihek. Mela għandek l-ewwel waħda qed tu il-forma maskili li tirreferi għar-raġel lingwist. Minna toħroġ il-forma femminili lingwista tieħu l-ġens femminili u tirreferi għal-mara. L-istorja ma taqafx. Iż-żewġ forom kemm maskili kif ukoll femminili jistgħu jkunu nomi ta' ġens komuni. Jiġifieri lingwist tista' tieħu il-maskil u tirreferi għal-mara bħal speċjalist pereżempju, u tista' tieħu l-femminil u tirreferi għal-mara. U l-femminil għal-mara. Tuħu l-maskil u tirreferi għal-raġel, il-femminil u tirreferi għal-mara. U anke l-forma l-oħra, l-forma femminili, tista' tieħu l-ġens maskili u tirreferi għal-raġel, u tieħu l-ġens femminili u tirreferi għal-mara. Iġifieri issa ngħidlek il-lingwist għamel lecture interessanti. Il-lingwist għamel lecture interessanti. Il-lingwist għamlet lecture interessanti. Il-lingwista għamlet lecture interessanti u l-lingwista għamel lecture interessanti. U dak huwa tip ieħor li jeżisti possibbli. M'għandix ċans li nidħol ftit l-ora differenti, però tal-inqas rajna din il-preżentazzjoni kif taħdem is-sistema b'mod ġenerali fil-tarġens fil-Malti u dejjem ir-relazzjoni li hemm jew noqqas ta' relazzjoni li hemm bejn is-sess u ġens grammatikali.